500 gramma cannabis, 200 gramma kokaina, 200 gramma eroina, 500 pillola ecstasy. Dawn huma iż-żidiet fl-ammonti li permezz ta' white paper il-Gvern qed iressa għal konsultazzjoni ammonti ta' possess u traffikar ta' droga fejn il-Gvern qed jgħid li la darba jinstabu dawn l-ammonti fuq persuni tkun il-qorti nfissa illi tiġġudika u x'każ li għandu jidher quddiem qorti kriminali jew dik ta' droga. Dan ifisser li l-qorti trid tara jekk it-traffikant hux baruni ta' droga jew traffikant biex jiffinanzja l-vizzju. News tkellem ma' Anthony Gatti, direttur tal-Caritas fejn sostna li qabel ma tnedid din il-white paper huma fl-ebda mument ma kienu ġew ikkonsultati ma dan ukollu saħaq illi fl-aħħar jiem ġew mitluba pariri mill-Gvern. Fl-istess waqt huwa saħaq ċaru tont illi il-Caritas ma taqbilx mal-ammonti proposti. Bla dubju l-ammonti kif proposti huma eċċessivi, wieħed irid jiddiskuti ftit iktar biex insibu l-aħjar soluzzjoni biex żgur li xi ħadd li qed jitraffika ma jużax din il-liġi bħala loophole. Il-ġimgħa fil-għodu News staqsal il-Prim Ministru Robert Abela dwar din is-sitwazzjoni partikolarment kif ġew infassla dawn l-ammonti ta' droga deskritti bħala eżaġerati anke f'min jaħdem fil-qasam. Abela jisħaq illi id-diskussjonijiet għadhom għaddejjin. Issa x'jista' joħroġ minn din ir-riforma? Jista' jkollok sitwazzjoni fejn il-Caritas tiġi għandna u tgħidilna dak l-ammont ta' 500 tablet huwa li wisq. Minn 500 ħalluha kif in illum għandna qafas adegwat. Jew tista' tgħidilna l-Caritas isma' il-fema tagħna hija illi għandek tasarhom iktar il-liġi. Fid-diskussjonijiet għadhom ma sarux dik li qed nifhem. Diskussjonijiet għadhom fi proċess li għaddejjin. Jekk issaqsi li tkellimx mal-Caritas b'mod dirett ngħidlek il-lifa. Intant mistoqsi minn News kif se jkunu differenzjati traffikanti bejn każi jekk imsejħa minn Abela ġenwini u dawk le huwa farfara fuq il-qrati. Għandek min seta' bih huwa wkoll vittma, imma hemmhekk inħares b'kawtela x'inha li l-vittmi ġenwini jibqgħu ta' priorità. X'jagħmel vittma ġenwina jekk xorta qed nitraffika. Il-qorti tittaraħ dak. News insista sabiex il-Prim Ministru jgħid kif ħareġ b'dawn l-ammonti. Abela jammetti li kien kumitat maħtur mill-Gvern stess. L-ammonti minn xi ħadd ġew. Skużi? L-ammonti minn x'imkien ġew iż-żieda fl-ammonti. Kien hemm kumitat illi ħadem fuq dik ir-riforma. Kumitat illi ma konsultax mal-esperti fis-settur illi jaraw 20 ta' nies fil-ġimgħa bil-Gvern ta' Abela kapaċi jħabbat wiċċu ma' U-turn oħra wara illi il-proposta mresqa minnu bl-aktar mod ċar ma ntlaqet xejn tajjeb mis-soċjetà.